Kif il-kriżi tal-tuħ tad-dawn kompli tippersisti, il-gvern għadu ma jridx jaċċetta li pajjiżna wasal fi stat ta' emerġenza għalkemm il-Ministri stess qed jgħidu li din hija sitwazzjoni diffikultuża. Il-poplu Malti Wawċi jinsab ferm irrabjat b'din is-sitwazzjoni għaliex għal diversi lieli eluf ta' familji kellhom jorqdu fis-sħana, buħud saħansitra jispiċċaw jarmu li kellhom maħżun fil-friġis u fil-freezers. Iżda minkejja dan kollu meta saqsejna l-Ministru Byron Camilleri se jagħmel il-gvern quddiem dan il-falliment, fl-ebda ħin ma tagħna data meta din is-sitwazzjoni se tirritorna lura għan-normal. L-Maltin u l-Awċin kollha naraw li kollhom provvista tal-elettriku anka f'momenti u f'sitwazzjonijiet li kienu diffikultużi anka dak li laqat il-pajjiżna fl-aħħar ftit jiem. Jiġifieri l-kostitwenti tiegħek hekk ħatajdulhom flok ittihom data ta' meta ħiġlu għan-normali jew idea l-inqas? Jiena mhux iwieġeb biss il-kostitwenzi tiegħi, nwieġeb lil kulħadd, lill-Maltin u l-Awċin kollha bil-mod kif uġibtek. Intant tul il-jum l Malta morganizzax il-briefing għal-ġurnalisti wara li għall-aħħar ġimgħa u nofs saret laqgħat ta' kuljum bla kameras sabiex jingħataw aġġornamenti dwar il-ħsarat. Dan wara li għaddisa lejl konsekuttiv diversi lokalitajiet madwar pajjiżna esperjenzaw tuħ tad-dawl buħud minn nies iqattaw il fuq minn 12 siegħa mingħajr provvista tal-enerġija. l Malta qed tgħid li bħalissa għaddejjin xogħlijiet fuq disa ħsarat li żviluppaw fuq cables ta' voltaġġ taħt l-art. Dawn it-tiswijiet għaddejjin fħalluqa għal Marsa, Żejtun, il-Ħamrun, il-Kalkara u Ħażabbar fost oħrajn.